Il-laptop li kienet qed tuża l-blogger Daphne Caruana Galizia sa ftit minuti qabel mewta jinsab għand il-familjari tagħha. Dan ikkonfermatu oħta Corinne Vella mal-ġurnal Malta Today. Konferma li tikkuntrasta mad-dikjarazzjoni ta' iben il-vittma Matthew Caruana Galizia ftit tas-sigħat qabel fejn iddikjara li kieku kien jaf fejn qiegħed kien jaħarqu quddiem il-pulizija. Minkejja tentattiv tal-maġistrat inkwirenti Anthony Vella sabiex jieħu fideh il-laptop, xorta waħda il-qraba għażlu li ma jgħaddux minkejja li hu meqjus bħala evidenza kruċjali ħafna biex jiġi determinat il-mottiv ta' dan id-delitt u jekk hemmx l-involviment ta' terzi persuni. Fil-fatt, oħt il-vittma qalet li żammew il-laptop għax m'għandhomx fiduċja fl-investigaturi, anke jekk il-laptop talbu l-maġistrat Vella li qalu li għandhom fiduċja fih. Il-kwistjoni tqajmet ukoll fil-qorti l-4 filgħodu b'wieħed mill-akkużati jressaq protest ġudizzjarju fil-qorti biex il-Kummissarju tal-Pulizija jitlob lill-familja Caruana Galizia tgħaddi l-laptop f'idejn il-Pulizija u biex il-familja ma tibqax tiddetta x'evidenza għandha tinġabar. Sorsi qrib l-investigazzjonijiet dwar dan il-każ tkellmu dwar in-nuqqas ta' kooperazzjoni mill-familja u kif il-laptop huwa kruċjali fl-investigazzjoni. Spjegaw li f'kull omiċidju l-investigaturi l-ewwel li jagħmlu u li analizzaw l-istil ta' ħajja tal-vittma u jiġbru kull oġġett jew dokument li jista' b'xi mod jixħeddaw ġdid fuq l-investigazzjonijiet. Eżempju ta' dan isseħħ fl-omiċidju tal-avukat Carmel Kirkov Birkirkara meta fi ftit sigħat il-pulizija ippreservat l-uffiċini filwaqt li l-maġistrat inkwirenti ħatar esperti li analizzaw id-dokumenti waqt li ħarsu l-interessi tas-sorsi. Dan sar wara l-qorti ħarġet mandat li permezz tiegħu saru diversi tfittxijiet fl-uffiċini ta' Kirkop. L-istess sorsi qalu li l-esperti tal-qorti għandhom il-mobile ta' Caruana Galizia li minn kopja tiegħu imsejħa cloning qed jiġu elevati għatta messaġġi biex jiġu analizzati. Il-mobile instab fuq ix-xena tar-reat u għalhekk għadda fil-pussess tal-inkjesta maġisterjali. Spjegaw li ġala darba l-laptop jgħaddi fidejn l-inkjesta, isir l-istess proċess biex il-familja jibqa' jkollha l-aċċess kollu għall-informazzjoni. Madankollu huma esprimew ix-xettiċiżmu tagħhom dwar kull analiżi li tista' ssir fuq il-laptop għal fatt li xi informazzjoni setet ħasret, inbidlet jew żdiedet 6 xhur wara d-delitt. Intant l-4 filgħodu reġa' sar l-aċċess fil-bidnija bħala parti mill-kumpilazzjoni tax-xhieda kontra 3 akkużati mixlija bil-qtil ta' Caruana Galizia. L-aċċess beda bl-ispettur Kitarno juri ż-żona fejn splodit il-karozza lill-maġistrat Claire Staffrat Zammit. Huma żaru żoni oħra fil-bidnija f'osthom fejn instabet il-loqma tas-sigaret li pejjeb il-fulu meta kien qed isegwi l-aħħar passi ta' Caruana Galizia.